Nhar il-ħamis, it-Tribunal tal-Appelli għall-ippjanar se jkun qed jiddeċiedi dwar applikazzjoni ta' żvilupp fil-pulmun tal-lokalitajiet ta' San Ġwan, Swieqi u San Ġiljan. Għalhekk ir-residenti ta' dawn it-tliet lokalitajiet flimkien ma' laqdiet ambjentali u l-kunsilli lokali ingħaqdu biex iwasslu l-fema tagħhom kontra din l-applikazzjoni. Dan l-iżvilupp ta' 133 kamra għal dar tal-anzjani u propost li jinbena f'Art ODZ. Min barra li dan l-iżvilupp se jkun fil-qalba tal-wied, is-sit għandu importanza ekoloġika u xjentifika. Fil-fatt il-kelliema li indirizzaw din il-konferenza tal-aħbarijiet fosthom Michael Briguglio qalu li l-awtorità tal-ippjanar mhux suppost qiegħda tevalwa din l-applikazzjoni għall-iżvilupp għaliex din l-awtorità għandha tikkunsidra l-applikazzjoni meta l-alternattivi oħrajn ikunu ġew eżawriti. Iżda f'dan il-każ l-alternattivi lanqas biss ġew ikkonsidrati u għalhekk imur kontra l-isped. Kelliema għal din l-Art Ħelwa qalet li dan il-proġett se jservi ta' preċedent ħażin fejn ukoll hemm ppjanat li tinbena dar tal-anzjani fil-wied tal-Buskett. Net News tkellem ma' 3 kelliema l-kunsilli lokali li jingħaqdu flimkien biex isalvaw dan il-pulmun. Il-Kunsill ta' San Ġiljan huwa kontra dan l-iżvilupp għaliex flimkien inħossu li hemm ikonna bżonn iktar laqda għaliex nemmnu li dak li tiġri San Ġwan ġara wkoll anke f'San Ġiljan fejn kull imkien ittieħed. Aħna dal-wied inqisuh ġemma ġo San Ġwan. Perla fej aħna nieħdu ħsieb li jitnaddaf regolari, għandna anki bankijiet. Aħna totalment kontra mħabba l-iżvilupp eżaġerat li għaddej fil-lokalità. Minħabba l-fatt li ssir it-triq mbagħad li sservi dan il-post se tkun għaddejja minn parti tal-lokalità li l-Sallumija area tranquilla li żgur se tġibilha konfużjoni kbira u telfilha t-tranquillità tagħha. Għal din il-konferenza tal-aħbarijiet kien hemm preżenti jaqdiet ambjentali fosthom flimkien għall-ambjent aħjar din l-Art Ħelwa u graffiti flimkien mal-membru parlamentari nazzjonalista Kristi De Bono.